Insellem lit-telespettaturi kollha ta' Malta Stars u nilqgħakom għal programm ieħor top notch. Il-programm li ta' kull ġimgħa qed ilaqgħakom ma' atleti prominenti sabiex insiru nafuhom aħjar. Il-mistieden tiegħi illum huwa bniedem magħruf sew, speċjalment mad-dilettanti tal-snooker. Illum se nlaqgħakom ma' Alex Borg. Alex Borg għandu 50 sena u jgħix il-melliħa flimkien mal-partner tiegħu Michelle. Għandu żewġ titfal, Shanice u Isaac, u huwa plejer professjonali ta' snooker. Rebieħ tal-Kampjonat Nazzjonali ta' snooker għal bosta snin u bħalissa qed igawdi wild card ta' sentej għat-tur dinji ta' snooker. Insiru nafu aktar mill-qrib lil Alex Borg. Alex, grazzi tal-li tajtni ftit ħin sabiex nkun nistgħu nitkellmu fuq dan il-programm top notch. Naf li bħalissa timpenjat ħafna għalhekk verament napprezza li aċċettajt li tiġi taqsam ftit l-esperjenzi tiegħek magħna. L-snooker prattikalment lilek jiddominalek ħajtek. Karriera twila u ta' suċċessi, però Alex Borg tifel. Kif bdiet l-imħabba tiegħek lejn l-snooker? L-għonnet grazzi li l-ek, Lorin, tal-istedina tijak. Kont immur gazin ma' missieri, il-melliħa, l-lugal fejn kont noqot, u għadni noqot sallu. U mill-ewel iġbit lejn il-luba tal-biljard dak iż-żmien, lejn il-mejda tal-biljard tal-snooker. U kont ħajjart nilab, kien għadni żgħar, ma kienux jaħalluni fuq il-biljard tal-gazin. U kull dak iż-żmien kont immur id-dutrina, il-ċentru parrokjali, kellhom mejda żgħira, ħafna. U kont noqgħod hemmhekk nilab. Niftakar ġi l-dutrina spiċċa tal-argument fil-ħamsa, għal-ħamsa u kwart, u namel sad-disa nilab, un-bat nitla biss, għax tiġi jommi bħi marfa tal-injam dak iż-żmien, u tgħid li mxi l-fuqha mill-homework, u hekk, għalkemm l-iskola qatt ma traskurajta wkoll, imma kont iffissat fuq il-logħba. Mela, inti semmejt il-biljard u snooker, x'inhi d-differenza? L-assoċjazzjoni hija waħda. Però x'inhi d-differenza bejn snooker u billiards? U għaliex issa snooker inti iktar mill-li billiards? Billiards, il-kelma billiards hija logħba oħra li kienet tintlab fl-antik kienu jgħidula l-Ingliża. U l-mejda tal-snooker propri jgħidula billiards table, għas hija snooker table. U mbagħad ma' żmien evolvi din il-logħba, snooker, u ġiet iktar popolari kien fuq televiżjoni u anke minħabba forsi li għandi iktar buċċi, aktar kuluri u hekk u ħajritni l-logħba. Mbagħad tal-snooker iktar milli l-Ingliża. Għalkemm fil-bidu bdejt nilaqba ftit l-oħra l-biljards, imma mhux mhux bitnix imma li din kienet iktar popolari l-snooker li ftuq din mill-ewwel. Iżda żgħu inti għext l-era ta' Paolo Mifsud u Juicy Greg li kienu jiddominaw il-kampjonat nazzjonali fis-snin 87. Kif kont ħossok meta bdejt tikkompeti kontrihom? Fejn dak iż-żmien dawn kienu meqjusa bħala l-ġiganti lokali ta' dan l-isport? Propjament kienu, fil-verità. Niftakar kien sar il-championship ta' dinja ta' Malta ta' Għali 1978, kienet għandi biss 9 snin, u l-missieri kont ġennintu biex itellani hemmhekk nara xi logħob u kont rajt il-Juicy Greg. Jilab kontra Cliff Wilson, dak iż-żmien fil-fatt imbagħad kien rebaħa, kien sar ċampi tad-dinja Cliff Wilson, Juicy rebaħlu 5-4 biss u l-ewwel bdejt inħares kemm Len Paolo, kemm Juicy, bħala jishom li jdelu l-tiegħu nixtieq li xi darba nisab bħalhom.
Fil-fatt, jina għandi memoria tijak, Zazuħ, dak iż-żmien kien isir programm fej kien jiġu rkantati affarijiet ta' nies popolari u niftakar lilek li kont ferħan ħafna li rnexxielek tibbidjaw tieħu l-istikka ta' Paolo Mifsud, veru? Niftakarha dik l-okkażjoni. Iva, meta kont żgħir kont anke nfittex fejn qed jilagħbu bħal Paolo u bħal Juzi u naqbad tal-linja u mmur narhom fejn ikun qed jilagħbu. Tkun qiegħda ġo fik u dejsek tiddejjem titgħallem. U dejjem ħares lehom bħala li rrid nilħaw. Jien darba sabni persuna għall-ispjeċi Paolo messu jieqaf ma jkomplux jiddomina jew hekk u dak qedtilhom qedtlu le ma naqbilx miegħek kien qed għandi 14 sena. Qedtlu hekk irrid insir bħal nistinka, qedtlu nipprova nilħaq bħalhom waqt li huma qegħdin hemmhekk u qed jinkompetu. Fil-fatt dik li kont se ngħidlek ngħid l-aħħar ta' tminijiet nistgħu ngħidu bdejt tistabbilixxi ruħek imbagħad inti spiċċajt run up fuq il-kampjonat kemm wara Juzi Grek kif ukoll Paolo Mifsud. Sakemm inti fl-istaġun imbagħad 97-98 irnexxielek tirbaħ l-ewwel titlu tiegħek kontra Juzi Grek. X'tiftakar minn dakinhar? Iva, u forsi kien hemm okkażjoni qabel ukoll fin-1990 kien sar l-ewwel Rotmans Programm Tournament ta' Malta li fih kienu ħaddu sehem Juzi Grek u Tony Drago, l-insemmu ħaktar tard, ovvjament. U kien irnexxi li nirbħu dak iż-żmien, fil-1990, kien qed għandi 20 sena. Biss palmet tajjeb inti l-kampjonat Malti kelli nistenna sa 97 biex irbaħ l-ewwel titlu dak. Kien hemm ukoll perjodu fejn jiena u Juzi Grek u Tony, meta konna din nilagħbu professjonali Ingilterra, xina libt l-ewwel darba professjonali fil-1991. U regolamenti ta' dak iż-żmien ma kienux jippermettu li xi ħadd minna jikkompeti fil-lokali. Ġifi bejn 91 u 96 jiena ma kkompetex lokalment ukoll. Li forsi konti ġa dak iż-żmien qed nuri l-aqwa tiegħi, imma ġejt ristrett li nilab mhux għax riedu għaw Malta kien regolament internazzjonali. Il-fatt li kont se nsaqsik hemm Tony Drago forsi n-nies qisu iktar li l-karriera tiegħu hija karriera internazzjonali, plejer professjonali, famuż, popolari, nistgħu ngħidu mhux mal-Maltin biss, imma nistgħu ngħidu mad-dinja kollha fejn jidħol snooker. Però għażel li jkun professjonali internazzjonalment, allura għandu ktar unuri milli kieku għandu lokali. Inti li inti wkoll plejer professjonali, qatt ma ħsibt li forsi tagħmel bħalu titlaq il-pajjiżek? Le, ġietni l-opportunità, kien għadni żgħir, ġietni darbtejn kemm ta' 18 sena u kemm sentejn wara 20 sena, jiġifieri avviċinawni persuni u feħajruni biex nitla' noqgħod l-Ingilterra. Imma, nifimni, mux tajt qalbi, dak iż-żmien anka l-sports, ma kienux jifmu anka tal-familja, illi forsi mill-sports, mill-snooker, inti tista' taqla x'tiekol. Fimtu kelli ġobba u Malta, speċi fejn sejjer u hekk, għax konti ġa jiġifieri għarruż dak iż-żmien u deċidejt li nibqgħu Malta. Biss illum inħares lura. Ngħid naħseb għall-karriera ħanejdu hekk kien forsi żball minn nagħti. Kemm timpruvja hemmhekk barra minn Malta. Hawnhekk għaw ċertu limitazzjonijiet. Jiġifieri li kieku kellek treġġa' lalhom lura tieħu deċiżjoni differenti. Iva. Nista' ngħidu però l-karriera tiegħek fis-snooker għaw Malta hija waħda twila. Għal 20 sena nistgħu ngħidu issa ddominajt il-kampjonat nazzjonali għal dak li jidħol is-snooker. U għalhekk inti ħadd titniżżel ukoll bħala wieħed mill-aqwa players fl-istorja ta' snooker lokali hawnhekk. X'taħseb li kien dak il-fatturi ma li żammek daqshekk fil-quċċata għal dawn is-snin kollha? Le, jiena kont nitrenja ħafna. Il-President tal-gażin fejn kont nilab, il-Mellija għal-Gażin Laburista, Michael Buttigieg li nixtieq nsemmih għax għeni ħafna meta kont żgħir, kien jgħid li prepara daqs professional biex toħroġ top amateur. U vera kont nipprepara daqs professional għax kont nitrenja 18 sigħat kuljum. Ġieli mit-tnejn sal-ħadd u waħda wara l-oħra, mhux tiġi ġi ma nagħmel hekk, naħseb jien kien hemm xi 3 snin ftit fall-leġ ranet li ma kontx nitrenja. U t-training illum il-ġurnata joħodlok l-istess ħin? Le, illum nammet li ma għandniex daqshekk nitrenja. U kemm żballa xiet fil-main tour u nilab ma l-ġganti tal-logħba. Imma ovvjament huwa fatt ukoll hija realtà li din l-logħba nilabha 42 sena, l-logħba ma tibqax li tkun ħanejdu hekk ma tibqax li tkunu.
L-unur tal-isportiv nazjonali matul is-snin nistgħu ngħidu kellu ċertu dominanza mill-isport tal-biljardu snooker. L-ewwel rebbieħ ta' din id-disciplina kien Wilfred Asha fil-fatt fil-1966 kont dikqas twiliet inti dak iż-żmien u kien reġa' rebaħ l-unur tal-aqdak it-tiba' sport u mbagħad fl-1971. Paolo Mifsud rebħu 5 darbiet, Juicy Greg 3 darbiet, Tony Drago darbtej u inti wkoll irbaħ dan l-unur fl-1998. L-inċidentalment kien l-aħħar darba li dan l-isport kellu sportiv nazzjonali. Għaliex taħseb li Malta tant tipproduċi players ta' livell għoli f'din id-disciplina? Ma nafx, sallum il-ġurnata anke meta nitkellem fuq għax ħafna jistaqsuni fuq il-kamp professjonali. U ngħidu l-ma hawnhekk il-logħba ta' snooker, forsi jkun hemm ma jifhimniex ukoll. Fl-opinjoni tiegħi ngħidulhom mirakli għamlet. Għax bil-limitazzjonijiet kollha. Illum għandna akkademja imma kienna għandna noħolmu għażmien. Li dak iż-żmien meta kont żgħir ma kinniex dan l-affarijiet. Kulma ssib mejda waħda, ġo każini jew tal-banda jew politiċi u kulħadd irid jilgħab dak iż-żmien biex tissib il-ħin biex titrenja, kulħadd irid jilgħab, jiġifieri u kellna plejers bħalma semmejt inti, Paolo Mifsud, Juicy Greg, Tony Drago, li din kollha mhux ġas kienu tajbin hawnhekk. Marru barra minn Malta u ġabu l-unuri. Ġifieri xi ħaġa li anke jien ma tantx nifhimha meta nara x'għandhom barra għal din il-logħba ta' faċilitajiet, ma tantx nifhimha kif ħarġu daqshekk plejers tajbin. L-impenni internazzjonali huma ħafna, nistgħu ngħidu naħseb kważi dwar id-dinja, kompetizzjoni f'diversi pajjiżi, kif jirnexxielek. Tlaħħaq u tibbilanċa l-ħajja personali tiegħek issa għandek partner, żewġ it-tfal, kemm jirnexxielek tqattaħin magħhom? Ftit, imma jifmuni ħafna kollha, il-partner Miġel tifna ħafna u tgħinna ħafna. Sfortunatament ħana din gżira kull darba trid taqbad l-ajruplan u għansellum għall-inqas għaw faċiltajiet ta' Facebook u Messenger u ċempel u dan l-affarijiet. Jakkumpanjawk f'ċertu tournaments? Mhux dejjem kont tistgħu, fis-sens għal ħafna raġunijiet. Jiġu ma mhux dejjem, kollha ħafna huma madwar 20 tournament f'sena, diffiċli biex jakkumpanjawk dejjem. U l-imħabba tiegħek għall-snooker għaddej tal-itfal? It-tifel qed jilgħab u qed jilgħab premier lokalment. Sena oħra kellu staġun pożittiv, anke rrappreżenta Malta f'kampjonati tal-Under 21 u anke tal-Irġiel dak. Iva, ma jaqdef illum il-logħba bħal metlek evolvit ħafna, speċjalment internazzjonalment. Jitrenjaw u saret jibsa iktar. Jibes fuq u inti titrenja? Jena nħoss li dak li jkun waħdu, jekk ikun ħanajdu hekk għajur għall-oġġed biex jitalmu fimt waħdu jien bħali jena kont immod ngħidlek 6-7 ma kontx ninqala' minn fuq il-mejda. Jaf kemm il-darba l-melliħa l-gażin jkunu jridu jgħalqu ta' ejja ħadib hemm fuq int tilab u hekk iva tal-aħħar u hekk tkun minnek ġo fik. Nistgħu ngħidu qisu l-snooker peżni professjonali huwa x-xogħol tiegħek, imma għandek xi interessi oħra biex tirrelassanti, x'tagħmel? L-iktar nħobb ħafna l-isports l-iktar li nħobb jiena. U nara ħafna fuq it-televiżjoni, speċjalment logħba futbol insomma l-Juventus u nipprova ma nitlifhomx. Manka anke l-opjor dilettant tal-snooker, tad-darts, tal-futbol, fejn jidħol sports li l-hom fittex jisni fuq it-televiżjoni. Ġiri m'għandek xi ħobbi oħra apparti l-sports li tħobb pereżempju taqra jew timxi u tagħmel. Le naqra nħobb ħafna wkoll, infittex u mhux suġġett relatati ma' sports biss. Fimt interessani ħafna affarijiet. Anke politika kemm lokali, kemm barra minn Malta. Fimt naqra, jew artikli fuq kollox. Fimt nipprova nżomm li ruħi ġurnata. Meta kont pereżempju bdejt, kont ħares lejn xi ħadd u tajt tipprova timita xi stil ta' logħba ta' fintaw ħafna ħares lejn xi ħadd forsi jkun l-idolu tiegħu anke meta tkun żgħir. Mhux daqshekk, imma bħal metlek fil-bidu. Kemm Paolo Mifsud, kemm Juicy Greg, kemm Tony Drago. Dejjem ħarist lejhom bħala lider u nixtieq nilħaq dejhom. Sabiħ li intqajt ma tant personalitajiet u tammira ħafna lill-Maltin hija veru sabiħa. X'kollha kienu kapaċi. Għalhekk kif qedlek qabel
mirakli donni għamilna fl-snooker, għax tal-players li semmejt lek, nabu ma players gbar fil-dinja, u gbar, gbar fil-verità gbar, gbar professionalment. Paolo Mifsud fl-antik, kontra Ray Reardon, l-għizmin kien ċampin ta' dinja, sid darbit ukoll tal-professjonali, Tony Drago, Henry, ma kulħadd, Jose Grech l-istess, ċampin ta' dinja tal-Ingliża, l-aq mal-aqwa players li kien hawn fid-dinja professjonali. Issa qed issemmi ħan ngħidu hekk fit-tennis kollok Maltin li rbħu l-Federer, fimtu Djokovic, u da ma tantx hija faċli li ssib fi sport ieħor bir-rispott kollu lejn dak li jagħmlu lek dak is-suċċess. Waħda mill-kontroversi li forsi ġri qajmu n-nies hija jekk plejer ta' snooker jew billiards hux sportiv fil-kuntest li ma jkunx qed juża xi enerġija fiżika, iżda forsi aktar abbiltà ta' konċentrazzjoni u mira. Inti x'taħseb u fi xi jikkonsisti t-taħriġ tiegħek apparti l-logħba? Titrenja xi ħaġa, tippreparalu hekk mentalment b'xi mod? Għalkemm jien mentalment iva nipprepara ħafna, għalhekk qed lek ukoll inħobb naqra. Nħobb naqra anke fuq psikoloġija u hekk. Fiżikament hija importanti ħafna għalkemm jien fil-preżent ma tantx fit, imma tista' tgħid lill-plejers kollha llum narhom fuq it-televiżjoni, kważi kollha fit u hija importanti. U dawk il-persuni li jgħidu li mhuwiex sport ma naqbix magħhom. Għax l-ewwel ħaġa logħba toħodlok ġieli erba' sigħat u ħamsa, naħseb jekk ma tkunx fit. Kemm mentalment u kemm fiżikament naħseb ma twassalix logħba ta' ħames sigħat. Għalkemm. Jiġifieri taħseb li inti qed tkun svantaġġat issa li m'għadekx fiżikament daqshekk. Fil-verità. U ma titħajjax li tġobda titrenja. Nipprovi, ma mhijiex faċli, mhijiex faċli. Meta tikkompeti f'kompetizzjoni internazzjonali, kif tippreparar ruħek? L-istess daqs li kieku ħad tilapaw hawnhekk, pereżempju ftit ilu għadni kemm rajtek qed tilapaw hekk inti. L-istess barra jew għandek xi preparazzjoni differenti? Le, l-istess ifhimni għax tant ikollok tournaments. Jiena l-ewwel ħaġa kollha noħodha kważi l-istess. Sew jekk ħanilab ma' ċampjon tad-dinja li lab John Higgins u dawk l-affarijiet. U sew jekk ħanilab lokalment forsi bħal ma rajtni nilab illum kelli logħba il-plejer huwa tat-tieni diviżjoni David li laf miegħu, ma nagħti rispett kollox, ir-rispett inti lill-logħba. Fimt, la partij l-ilu uħol, fimt, pala player, għax allura ma nipreparax differenti nkun sejr barra. Ovvjament, jħan nilab ma' John Higgins, naf li għedna ma' John Higgins, jew ma' Sullivan, ma' l-istess preparament, l-istess attenzjoni inti għall-logħba anka fi training. Għandek xi ritwal hekk tal-tot biex għal-karma tajba, good luck, jekk xi ħaġa jew. Noqgħod għall-kwiet qabel il-logħba. Aktar ma noqgħod għall-kwiet, dik l-aħħar saħatejn hekk nirrelaxja iktar aħjar. Bħala plejers ta' snooker, x'i kollok bżonn x'tieħu miegħek li huwa importanti, l-istikka s'intendi, hemm xi affarijiet oħra u l-istikka hija magħmula lik speċjali. Iva, speċjali għalija. Skun stikka li inti kif naqbad oġbitek, oġbitek meta qbad tilabbija, tħossha komda għalidejk, imma ma tantx nibdlhom mhux jinbiss anke players barranin. Ma tantx skużani, ma tantx jinbidlu l-istikek li tgħid illu ħan nilab din u għadha nilab boħra. Le tiġi sa biċċodda għalidejk li ktaqba' stikk oħra diffiċli. Diffiċli mhux ma jkunx hemm, imma diffiċli biex taqba' stikk oħra u tilab l-istess palma tilab tiegħek. U l-imwejjed li tilabu fuqhom il-snooker tal-billiard tables tajdulhom u l-ambjent jaffetwak? Mhux jaffetwa l-logħba, rili ma tantx jaffetwani. Drajt nilab ħafna ħan ngħidu hekk kundizzjonijiet diffiċli anke lokalment, tmorġa ċertu każin ikollhom ċertu pannijiet ikunu ilhom ma jinbidlu tliet snin u erba'. Fehmt mbagħad immur bħalissa fejn immur jiena nilab professjonalment kollox ġdid pannu wara erba' tiegħim jibdluh, jaqlawh u jibdluh kollox ġdid. Imma drajthom dan l-affarijiet u bħalmett inti għandi nara mili fuqi għandi esperjenza kondizzjoni. Kellek xi episodju fejn waqt logħba tlift il-konċentrazzjoni minħabba xi ħaġa li ġrat? Le, mhux daqshe, ma l-concentration easy tintilflek. Jiġifieri trid titrenja għaliha ukoll għax jien naf anke tara persuna
fl-udjenza li forsi għanajdu għek id-dejjek, jew xi ħaġa, jew forsi bdejk ċaqla u hekk x'ta tagħmel toqgħod. Speċjalment nerġa' ngħidlek hawn fil-gażin dak kont nesperjenza ħafna minn dan l-affarijiet. Swali żgħar jidħlu jaraw il-lob u min iċċaqla minn hemm, min daħallek borża krips, iċekċek u dan l-affarijiet u x'tagħmel. Mhux ħadd toqgħod targumenta ma' nies, tipprova taċċetta, ikun hemm supposti referi li għandu jwaqfu. Imma tipprova tilab b'dik il-kondizzjoni. Xi episodju forsi li kien tad-daħ jew xi ħaġa li ġrat u waqt xi tournament speċjalment internazzjonali li ma tinsija qatt. Jkun ġara xi ħaġa barra minn normali li tistenna f'logħba. Darbet nilab ma' player l-Ingilterra, Steve Judd, u għamna l-logħba kienet fl-10 ta' filgħodu. U wara l-ewwel frame jiena bil-qiegħda fis-siġġu tiegħu fuq is-siġġu tiegħu hekk ħdejna faċċata u naħra jidħak mhux ibidla. Għetlu ġara, beda jidli ħares l-isfil. Għetlu ġara, ma bdejx qasir realizzajt. U msomma, mbagħad wara nduna li ribers żarbuna minn set mod, żarbuna minn set ieħor filgħodu fl-10 ta' filgħodu. Imma żarbuna bissa fetwa twix fil-logħba naf tajjeb ħafna. Ma tħakna dak il-ħin. Apparti li ti kompeti bħala individwali, u koll ti kompeti bħala team. Għadna kem Rajnik u koll, Mortu ħattu sem. Il-logħba, meta tkun qed tilgħab ma' ħaddieħor, flok kontra ħaddieħor, tiftehmu xi ħaġa minn qabel jew kulħadd jagħmel il-logħba tiegħu? Kulħadd jilgħab il-logħba tiegħu u ovvjament ikkorreġġixxi. Jiena l-aftimijiet ta' 3 players, mbagħad dal-aħħar il-kompetizzjoni jibdew isiru b'żewġ players. Imma ipprova tinkoraġġi xi lil sieħbek fit-tim li jekk għamel żball ma ġara xejn, għadda, fehmt u tagħmel kuraġġ, tagħmel kuraġġ. L-istess u jagħmlu lili. Imma jiena hekk nara it-tim work, fehmtu ma ġara xejn, llum lab tħażin jien u lab tajjeb inti u għadha bil-kontra. Fehmt? Għandek xi ħaġa fil-futur jew xi ħaġa li qed taspira liha li tixtieq tagħmilha u qatt ma għamilta? Jista' jkun mhux fl-isport, anke f'ħajtek personali. Mhux daqshekk kif imni kultant ngħid forsi mbagħad tiftit noqgħod iktar għall-kwiet għax il-logħba jiena su għaddejt għall-professional f'xahrejn ilu. Ġurnata ta' qabel li għalaq 50 sena. Ma tantx b'sart li ħanaddi, folja tlajt biex naddi minn Q School. Imma mbagħad dik kienet fisser li għandi sentejn oħra ġiri li mmulaw u dak. U ngħid biex tagħmel stop, trid vera tagħmel stop. Imma s'issa ni qatt marniex jieli li ngħidha. Mhux għax irrid, ġifieri marriex li nasal f'dak il-mument, imma xi darba jkollok tasalux. Lilma tħoss li kien l-aqwa mument tal-karriera tiegħek s'issa? Kelli rbaħ żewġ kampjonati Ewropej fit-2005 u 2006 li kien speċjalment l-ewwel wieħed li rbaħtu ġimgħatejn qabel wara li mit-missieri, fehmt kien speċjali. U mbagħad 2006 rġajt irbaħtu u dak u rbaħt erba' darbiet ukoll ma' tim kampjonati Ewropej. Kelli u meta rbaħt il-John Higgins u Malta. Kien għadu kif sar ċampjon tad-dinja fil-98, kien number one. Kollha momenti żbieħ. U l-ar moment? L-ar moment. Issa ċefimni. Li kieku tajt dan ikkanċella kieku nista. U le, ma tantx, mhux għax ma jkollokx, għax inti jien noħodhom meta jiġru l-affarijiet, fimt għada jisbaħ momenti jum ieħor. Fejn tħares il-qudiem. Fil-ħajja ma tistax tippretendi li kollox hu għal fuq, fim kultant ħajkun hemm l-inżul u tkun kapaċi tqum minnhom. Fl-ħarnet l-isport ta' snooker u l-biljard lokalment huma ddominat mill-irġiel. Internazzjonalment ukoll ġeneralment nisimgħu biss dwar il-plejers irġiel l-ikbar. Fil-fatt kemm hawn interess għall-logħba min-nisa u jistgħu jippratikaw fuq l-istess livell tal-irġiel. L-opinjoni tiegħek. U hemm players tajbin barra minn Malta, hemm players tajbin. Nisal kemm m'għadhom m'għamlux l-impatt li forsi jixtiequ jagħmlu.
fimt. Men players tajbin, players li għamlu mija break barra minn Malta. U ekk, ma nħoss li hemm xi ħaġa li żommu. Però meta jikkompetu, jikkompetu n-nisa li jomu l-irġila jom. Lemme l-lum il-ġurnata. Jistaw jikkompetu f-taqaw kol. U għaw Malta, kemm għaw interess minn-nisa? Sista sfortunatament ftit, ma l-Akkademja qed jagħmlu biċċa xogħol tajba ta' coaching flimkien ma' Sport Malta. U naf li hemm xi tfajliet żgħar ħanejdu hekk milli qed tħajru għall-logħba. Jo, segnal tajjeb, segnal. F'din il-karriera tiegħek tiegħek, kemm tara li kien hemm progress fil-faċilitajiet speċjalment, għalhekk hija forsi iktar faċli issa llum il-ġurnata biex nerġgħu ikollna ġenerazzjoni ta' plejers tajba bħal l-era ta' 70, 80, 90-ijiet. Le, ħafna, u hawnhekk jekk tippermetti li nixtieq nirringrazzja l-Sport Malta, mmur lura speċjalment l-onorevoli Chris Aġus u Clifton Grima li ġietom l-ideja li jtuna dan il-post tal-Akkademja, fimt u Sport Malta, fimt Marku Tajjar u hekk Chief Executive, għenuna ħafna, għax jiena naħseb li ma ġara xejn din il-logħba, sfortunatament sa sentejn tlieta oħra, kien ħajkollha diffikultajiet kbar għax li tibqa' tilgħab ġol gażini. Ullum il-ġurnata l-affarijiet inbidlu. Konna tiġajt niffaċċjaw problemi kbar fil-gażini tagħna. La jgħaddu dawn is-sentej tal-World Tour, tarak tikkoċja? Ejja, tiġa kelli esperjenza fil-passat anke barra minn Malta. Fimt għal xiex le. U hekk illum iltqajna ma' Alex Borg. Nispera li sirtu tafuh ftit aktar mill-qrib u dwar kif irnexxielu wkoll jeċċella f'dan l-isport ta' snooker. Jiena bħal dejjem nirringrazzjakom tal-li qegħdin issegwu dan il-programm u nirringrazzja wkoll il-Charles Girxi tal-filmati. L-appuntament tiegħi għal magħkom huwa għal nhar it-tnejn għal programm ieħor top notch fuq Malta Stars Melita Channel 614 sabiex niltaqgħu ma' atleta ieħor.